Ma nistgħux nibżgħu jew nibqgħu b'fomna sieket, minflok għandna naraw li l-politiċi tagħna jkomplu jiġġieldu kontra l-korruzzjoni u favur il-libertà tal-espressjoni. Hekk iddikjarat il-ġurnalista Torka Pelin Unker waqt laqgħa organizzata mill-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa fl-uffiċċju tal-Għażat fil-Belt. Unker ġiet f'Malta biex tiltaqa' mal-attivisti tas-soċjetà ċivili fid-dawl ta' sentenza ta' priġunerija li għandha fuq rasa u l-appell li għadha qed tistenna. Hi mistennija wkoll tattendi għal velja feluq 17-il xahar mill-qtil makabru tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia. Madankollu iż-żjara tal-ġurnalista Torka ma tantx tidher li niżlet tajjeb mal-Gvern Laburista Malti li ddeċida li ma joħroġ viża għal membri tal-familja tagħha kemm ir-raġel kif ukoll it-tarbija tagħha ta' sena. Din il-pożizzjoni tal-Gvern Malti waslet ukoll għal kritika tal-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li fuq Twitter qal li din hi sitwazzjoni tal-mistħija. Waqt il-laqgħa tas-Sibt filgħodu, Pelin Unker tenniet l-appell tagħha biex is-soċjetà ċivili tibqa' maquda u taħdem flimkien ban wieħed ħalli tibqa' soda fl-idejat tagħha. Ikomplit li anke kollaborazzjonijiet ma' pajjiżi oħrajn jgħinu biex il-messaġġ ikompli jasal. Is-sentenza ta' priġunerija l-ġurnalista Torka waslet wara li rappurtat fatti mill-Paradise Papers fejn isemmew qatt ta' persuni fil-poter fosthom ħaten il-President Erdogan. Min-naħa tiegħu David Casa qal li ma jista' qatt ikun hemm demokrazija jekk ma jkunx hemm libertà tal-espressjoni u jekk nemmnu li dan mhux aċċettabbli hemm bżonn naħdmu flimkien biex inbidlu l-mentalità tas-soċjetà. Il-kap tad-Delegazzjoni Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew kompla l-uffiċjali pubbliċi għandhom jifhmu l-importanza tar-rwol tal-medja u li din tkun bxejn għal kulħadd. U ddikjara li l-Partit Nazzjonalista u pajjiżna se jibqgħu jaħdmu fl-aħjar interess u f'kull pass tal-ħajja tal-ġurnalisti u ta' dawk ta' rieda tajba.